Il-baħar qawwi li qed jaħkem lil pajjiżna fl-aħħar sigħat għamel ħerba madwar gżiritna b'numru ta' dgħajjes li sfortunatament qataw l-irbit tagħhom u spiċċaw marqa jew jitfarku mal-blat. Net News irċieva sensiela ta' ritratti li juru ħsarat maġġuri f'diversi opri tal-baħar madwar Malta u Għawdex binħawi fejn l-ilma baħar saħansitra tela l-art b'mod speċjali f'Taslima. Dan fil-waqt li l-bajja tal-Balluta mill-ġdid sfad vittma tal-maltemp wara li ħalba xita l-ġimgħa li għaddiet waslet biex spiċċat mimlija passaġġi tal-ilma li niżel mit-triq. Issa l-baħar qawwi kompla jkaxkar ir-ramel fil-baħar biex din qed tirritorna lura għal-livelli li kienet qabel sar proġett tal-gvern li sewa aktar minn 100,000 euro ftit ġimgħat ilu. Intant raġel ċilen ġie salvat f'baħar mqalleb matul il-lejl bejn it-3 u l-4 minn helikopter tal-Forzi Armati fl-inħawi tal-Ponta tal-Qaliet ġewwa San Ġiljan. Dan wara li l-Pulizija, membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u lanċa tal-Forzi Armati sabu diffikultà biex jisalvaw lir-raġel li nstema' jajja tal-għajnuna wara li waqa' l-baħar. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei u għad niżżel fil-Park and Ride ta' Pembroke u ttieħed l-isptar b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li ma kellu l-ebda ġrieħi. Sadattant bi prekawzjoni numru ta' cruise liners għażlu li ma jidħlux fil-port il-kbir minħabba l-baħar imqalleb. Sitwazzjoni li mhux biss affettwat is-settur turistiku ta' pajjiżna imma wkoll Maltin li kellhom jibdew jew itemmu ġiti f'pajjiżna abbord dawn il-bastimenti u li minflok kellhom jaqbdu titjira lejn bliet oħra jew jirritornaw lura lejn Malta bl-ajru minn xi port ieħor. Is-sitwazzjoni mistennija tippersisti bl-Uffiċċju Meteoroloġiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed iwissel li r-riħ mill-Grigal se jkun qawwi f'xi waqtiet fuq il-Gżejjer Maltin. Sadattant is-sezzjoni tas salvataġġ fil-baħar fih dan l-Emergency Response and Rescue Corps l-ERRC qed twissil il-lawwiema kollha dwar kundizzjonijiet perikolużi minħabba baħar qawwi f'żoni tal-għawm.